li f'dak l-istess post fejn aħna konna nilagħbu irnexxina nġibu kantante ta' statura bħal mi Anastasia, naħseb li kienet ħolma li għalija u għat-tim tiegħi saret realtà. Il-minuta tibda issa. Frankie Zammit, organizzatur. Frank, kif iddeċidejt li tibda tibni karriera fl-organizzazzjoni ta' avvenimenti kulturali? Kollox beda minn ġewwa Gazin tal-Banda l-għadla mużikali San Giuseppe ta' Ħalaxa, illi minn hemmhekk bdejna nesploraw affarijiet ġodda li stajna nagħmlu anke dak iż-żmien bħala grupp ta' żgħażagħ. Minn hemmhekk bdejna naraw dawn il-kunċerti, l-ewwel wieħed kien sar fit-2000 niftakar, ma ħaresniex lura u komplejna norganizzaw, nippruvaw dejjem intejbu fuq dak li nkunu għamilna is-sena ta' qabel. U x'qed torganizzanna issa, Frank? Din is-sena l-event se timorru iktar lejn ix-xeħta ta' 80s, diski sinonimi mal-tmeninijiet li dawn ma li tismagħhom dak li jkun qed ixellu dak il-sensazzjoni ta' nostalġija li ninsabu ċerti li se jinżlu għasel mal-poplu Malti.